Is-sena d-dieħla se titneħħa għal kollox it-taxxa minn fuq il-prodotti sanitarji għan-nisa, inkluż oġġetti relatati ma' kura kontra l-kanċer. Dan intqal mis-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Pajjiż ta' Kwalità. Intqal kif din il-miżura soċjali b'saħħitha imħabbra fil-Budget 2025 se tmur lil minn dak imħabbar fil-manifest elettorali. Dan hekk kif il-Partit Laburista kien wiegħed li t-taxxa ta' 18% VAT tonqos iżdissa qed tiġi eliminata kompletament. Is-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg sostniet li mhux ġust għall-mara li tħallas din it-taxxa fuq xi ħaġa daqstant neċessarja fil-ħajja ta' kuljum. Iżdissa se jkollhom l-istess rata bħall-ikel u l-mediċinali, jiġifieri 0%. Hija sostniet li din hi miżura ta' sostenn finanzjarju għan-nisa waqt li se jiġi żgurat li dawn il-prodotti jorħsu. Dan anke permezz ta' stħarriġ li se jsir mid-Direttorat għad-Drittijiet tal-Bniedem li se jara li effettivament il-prezzijiet jonqsu. Is-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg sostniet li din il-miżura se tiġġieled l-istigma u l-ingwaljanzi bejn il-ġeneri u dawn il-prodotti se jkunu aktar aċċessibbli.